F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tila mill-punent, malajr tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfuħ ir-riħ isfel, tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċuħ boħra: tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll. Mela żmien ta' issa, kif ma tafux tfissruh? U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti, intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq, li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-esekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfak il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġ minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Kemm int kapaċi taqra s-sinjali taż-żminijiet? Ġesu jistenna dan bi preċiżjoni mid-dixxipli tiegħu. Filwaqt li t-teknoloġija moderna tagħtina riżultati preċiżi meta tipponta lejn tempesti qalila u terremoti, l-abilità tagħna biex niddexxernu t-tiġrib spiritwali tidher li hi fi bżonn kbir li titranġa jew almenu timpruvja. Kemm int kapaċi taqra s-sinjali? In-nies ta' żmien Ġesu kienu jistennew li l-miġja tal-Messija kienet se tiġi mwettqa b'sinjali u eġubijiet sopranaturali. Il-Messiji folozz għamlu stqarrijiet kbar biex jattiraw ħafna dixxipli. Ġesu kien jaf il-qlub ta' dawk li resqu lejh biex ġarbuh. Kienu iżjed interessati f'sinjali u f'fenomeni milli kienu fil-kelma ta' Alla. Xmun kien ipprofetizza fit-twelid ta' Ġesu li hu kien iddestinat għal waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael u li kellu jkun sinjal li meruħ biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Dan insibuh f'Luqa kapitlu 2 versi minn 34 sa 35. Ġesu ma tom l-ebda sinjal ħlief lilu nnifsu u l-prova aħarija tad-divinità tiegħu meta qam mill-imwiet. Il-mulej jurina lilu nnifsu b'ħafna modi, bil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija, kif ukoll permezz tal-Knisja, il-ġisem mistiku tiegħu, permezz tal-ħolqien u taċ-ċirkustanzi fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk infittxu l-mulej, nistgħu inserħu rasna li hu se jagħtina kull manna bżonn biex nagħmlu r-rieda tiegħu. Fuq kollox, il-mulej jassigurana mill-preżenza tiegħu u mill-weda li qatt ma jitlaqna. Fil-ktieb ta' talb ta' Santa Teresa ta' Avila instab miktub dan il-kliem: tħallixi taqlek, tħallixi beżżek, kollox jgħaddi, Alla biss jibqa', ma jinbidilx. Bil-paċenzja tikseb kull ma taħdem għalih. Min għandu l-Alla ma jonqsu xejn. Alla waħdu kollox. U għalik, Alla huwa kollox. Mulej, ibdel lil-qalbi u lil-ħajti ħalli ngħix miegħek b'mod sħiħ. Enni nażel dak li huwa is-sewwa u naħra f'kull okkażjoni tad-dnub. Marija, Om tiegħi tas-sema,
Enni ma norboċ qalbi mal-affarijiet ta' din id-dinja li jżommuni milli nista' nkun il-kun kollu inħobb u nservi lill-Alla b'qalb sħiħa. Amen.